Serata tajba u nilqakom għal prime time tal-lum il-ħamis 20 ta' Deċembru. Huwa fatt li f'dan iż-żmien tas-sena jkollna ħafna avvenimenti, ħafna attivitajiet soċjali fejn niltaqgħu ma' nies li nkunu ilna ma naraw, niltaqgħu ma' nies li ma nkunux irridu naraw, però xorta waħda inkonna nkellmuhom. Huwa fatt li f'dan iż-żmien tas-sena kull attività li mmorru ikun hemm preżenti l-ispirtu tal-miliet. Il-mistieden tiegħi llejla huwa espert fl-arti tax-xorb. Nilqa' ħdejja lil Richard Pons. Nsellimlek, Richard. Kif inti? Tajjeb, grazzi. Is-serata tajba tista' takkomoda ruħek. Jiena ħanħu posti hawnhekk dik il-kelba tiegħi ngħinelli dejjem. Relax dukwiet hemmhekk fuq is-sufan tkun. Jiena Richard għandi bżonn ftit dettalji sabiex nkun nista' nirreġistrak. Isem ukun jom? Richard Pons. Richard Pons. Ħansaqsik dwar kull jomok minn hawn ftit ieħor. Data ta' twelid? 3 January 1961, iġveri 15 oħra, inti timmatura sen oħra. Ek jajdu. Imwilet fej, Richard? Gżira. Imwilet il-gżira, residenti? Gżira u koll. Professjoni? Lecturer l-ITS. Lecturer l-ITS. Uħan nitkellmu dwar il-professjoni tijak, kemmija, unika, pero qabel ħan ħodu klura l-kunjom. Pons, mux kunjom komuni Malti? Le, fil-fat, hemm żewġ sejjer, wieħed jgħid li ġej minn in-naħa ta' Norway u ieħor min-naħa ta' Franza. Fil-fatt hemm ġewwa Franza hemm ukoll Villa Żgħir. Fejn iġu Malta ma jgħidu li aħna biskonna, però kien hemm xi każ li kien hemm xi ħadd ħalla xi kellu jħalli xi wirt u ma qablux fil-kull jum. U b'hekk minflok għadu jagħmlu paniġirku. Bnew knisja ġewwa Paċivil. Interessanti, storja interessanti. Ex-majt iġi. Richard, ma huwa fatt li il-professjoni tiegħek inti kważi kważi uniku Malta, ma ħadd li huwa bħalek. Hekk tista' tgħid, għax jiena dejjem ħadt il-sena tax-xorb, bdejt bħala instructor l-ITS u mbagħad progressajt. Fil-fatt il-kollegi tiegħi huma food and beverage, ġifieri jagħmlu kemm ikel fej xorb. Imma jena fuq ix-xorb biss. Richard, l-istudenti tiegħek jitgħallmu dwar kull tip ta' xorb. Mill-ikel, skużani, mill-ilma sal-cocktails. Importanti ħafna, x'jiena semmejt is-sena ta' mixology. Il-mixology mhux billi taqbad fl-ixkun u tħallat, trid tkun taf kif inhu ġej ma xi x'inhu magħmul u iktar u iktar importanti tqabbel il-flavors ir-rieħa u t-toma. Tul il-karriera tiegħek min jaf kemm il-student differenti għadda minn taħt idejk? Ħafna, ħafna, ħafna. Fil-fatt, waħda mill-affarijiet sabiħ li minn da snin li hemmhekk 26 sena, għandi nofs il-kollegi tiegħi li kienu studenti, issa din. Qegħdin jaħdmu miegħek? Qegħdin jaħdmu miegħi. Hemm minnhom li anke spiċċaw f'management ukoll, kemm l-ITS u anke fl-industrija. U dik hija l-progress li nħoqos nara li għalmenu x-xogħol li għamilt Għet għawdu minnu. Richard, inti fl-inkun ma' żewġ studenti din is-sena kellkom esperjenza unika fis-Slovenja. Yes, dis-sena kienet ir-raba sena li tlajna ġewwa Slovenja, ġieli tlajna l-Italja wkoll. U dis-sena kellna competition interessanti għax kellna qablu diska u storja. Kelli żewġ studenti, Nicole Galia u Alan Attard, li trejnejna ħafna liha u hawnhekk nirringrazzja ħafna nies li għenuna. Għamilna storja sabiħa u waħda minnhom Nicole Galia kellha ċans li terbaħ overall winner ġewwa Slovenja. Iġifieri ġiet lura bl-unuri kif ngħidu bil-Malti. U dik kienet il-highlights tax-xogħol tiegħi jiena. Richard, ftit ta' snin ilu tniżżel ismek fil-Guinness Book of Records. X'għamilt? Jiena dejjem ħaġa li ppruvajt nagħmel u dejjem nagħlem iż-żgħażagħ li l-Malti huwa kapaċi. Aħna kultant nqogħdu naraw li għax aħna Maltin forsi żgħar ma naslux. Ktibt il-Guinness Book of Records l-ewwel għedek li konna aħna nagħmlu kejk kbir, imma qalu li kien hemm ħafna affarijiet x'tagħmel, saqsejthom fuq drinks, qalu li kien hemm persuna barmen Franċiż li għamel 38 cocktails f'siegħa. Jiena naħseb nista' jirnexxieli. U bdejt nittrenja bl-ilma. Ħsibt ħafna jnuna minn għand ħafna nies li anke mhux fil-qasam tax-xorb barra li l-aġenti li sponsorjawni, manka kelli pereżempju minna milli mejda biex naħdem tajjeb. Iġbri kellek tippreparanki l-amara biex. L-amara biex nkun komdu.
kelli nsib post ċentrali li dak iż-żmien konsept kellimt il-Martin Sapjano għamilt ġewwa Bay Street, jifieraħ ridt ikun post pubbliku. Mrid ikun li kull cocktail ikollu ħames ingredienti. Ingredienti, u kemm il-cocktail għamilt f'siegħa? 88. Iġifieri rnexxielek taqbżu sowil ta' qablek. 88 cocktail. Isma' kellek toħtha laħa mlada? Laqgħax xejn, ta' xejn naħseb l-aċċettament li kelli huwa nixtieq nirringrazzja kelli ħafna minn pereżempju kelli dancers, kelli kantanti li biex tawni l-atmosfera, kien hemm il-briku, kien hemm il-fotografi, kien hemm il-ġurnalisti, ġifieri, u naħseb żammejt kol u Martin Sapjano żamni kalmu eni wkoll ġifieri. Richard, 6 snin ilu, 10 snin ilu pubblikaj żewġ kotba. L-istess, l-idea tiegħi kienet li kemm jista' jkun jiena x-xogħol li naf inqasmu maħt ieħor. Jiena kont niddejjaq nisma' kont naħdem f'postijiet, għamilli drink ma tiegħek differenti minn ta' ħadd ieħor. Għajna għalija t-turist huwa importanti li jekk ġie għandi ħad drink tajjeb u jekk ħajsib il-kollega tiegħi jew barmen tal-futur jieħdu l-istess prodottu. Il-kodba fihom informazzjoni teknika, storja ta' xorb differenti? Kollox, hemm minn l-equipment li tuża, it-tazzi, jiġifieri l-shakers, sa' dak li semmejt int fl-introduzzjoni, ilma, kafe, te. Min jaf kemm riċerka ġieri? Ija, minn ma jien naħseb dik kienet waħda mill-ambizzjoni tiegħi, xiena qatt ma rid naħdem bħala barmen, kelli każ fej flukanda li kun hemm kien hemm barmen ma ġiex għax-xogħol u saqsejt il-manager biex jitini ċans. Imbagħad sibt ħabib tiegħi Charles Mifsud li kien jgħinni ħafna pariri kif nagħmel drink u xi jmorru u minn hemmhekk qatt tisma' jiena rrid nistudja. Mort barra minn Malta nħu kors ta' 15 minn hemmhekk bdejt u naħseb ma tantx ħares lura. Richard, 10 snin ilu 6 snin ilu għamilt pubblikazzjonijiet. Din is-sena ddeċidejt li tikkrea xi ħaġa diġitali. Ija, fil-lajnuna tat-tifla Hailey għamilt Facebook page ġdida jisima Bevi Curious, Bevi għax drinks u Curious Kurzita. Kurzita, ġvijem. L-edeja da li inti sa kemmet tara dil-page minna ma jkollok ħafna informazzjoni jisu appetizer biex titgħallem fuq ċerti affarijiet li għandu x'jaqsam ma' xorb, barijiet, restorants u dak kollu li bniedem ħaj jixrob u speċjalment issa da' żminijiet tal-miliet joqgħod attent x'qed jixrob u joqgħod attent biex kif dejjem ngħidu aħna wkoll ma jsuqx ukoll. Ekku, dik hija importanti ħafna u tajb li ngħidu wkoll li kemm il-pubblikazzjoni tiegħek kif ukoll il-paġna ta' Facebook kif semmejna tinkludi kull tip ta' xorb, ġifieri mhux qegħdin nitkellmu dwar xorb wieħed speċifiku, però ġifieri minn kafejiet, ġifieri qegħdin nitkellmu dwar kull tip ta' likwidu li l-bniedem jista' jikkonsma. Richard, inti ovvjament l-espert f'dan il-qasam, jekk għand il-mistednin id-dar f'dan iż-żmien tas-sena, x'irrid inżomm f'moħħi biex nippreżenta hekk it-tom it-tajbin meta nħallat it-tomiet. Bażikament tliet regoli. Qabel li kelta ma xi ħaġa sweet to medium, sorry, dry to medium dry, wara li kell xi ħaġa sweet to medium sweet u long drink tagħmel fejn iddaħħal mixers u luminati. Interessanti Richard li ngħidu li dan is-sajf jiena qattajt ħafna ħin, ma Richard fejn għallimni dwar il-mixology, għallimni wkoll dwar kif għandi nippreżenta ċertu drinks, għallimni wkoll dwar kif napprezza ċertu drinks u fil-fatt ta' kuljum qiegħed knagħti trid żejra lill-missidna li kolli. Illum ma stax jonqos li tkun hawnhekk miegħi u ovvjament ma nippreparaw xi ħaġa għal żmien il-Milizz suppost preparawna mejda u hekk ara Richard hekk tiġi miegħi u tgħid li naqra x'tomiet sejrin ikollna għal dan il-Milizz. Yes, fil-fatt li għamilna u għanna sirip tal-almonds. Tajjeb. U ċokolata. X'ħan nitfaw f'kull tazza? Ħan nitfaw. Ħatħalli fidejja. Fidejk. U għet mill-aqwa l-studenti li kelli. Isa, mela, nitfaw s-silċ u xek. Eżat. Li kuhu kelli namel kif eżat ti għallim nirriċer suppost wara tazza. Namilla, jekk u ġvara. Tarak fadni ftakar. Għadni ftakar tajja. Pero ħna unnek biex nħaffu. Nsejt nġib lek ċertifikata xaqek. Ma jimportax, ma jimportax. Naħferi lek riċ. Isma, preparajt li l-garnix u kola unnek. Il-fat xaħġa tal-mini għandek il-larinċ, għandek il-msebra, għata romfol, għata l-menta u l-kannella. Il-kannella, vera sinonimu. Importanti ħafna li kifettara
imsemerta ronfol namluwa mal-laringja biex ma jiflowtjax u ħadd ma jweġġa u jixrob. Ekko, għaxin kella ovvjament ikollok biċċi tiflowtjaw fid-drink. Eżatt, u għandna li rridu hemmhekk huwa il-flavor mhux il- Mux ovvjament il-konsistenza, għax vera. Jina l-mekt fajt nofs grok sirip tal-almonds, tal-lows, nofs grok sirip ta' ċikkulata. Għana raw naqra. Kif għed nitfaħħom jina nara nili tal-lentajja. Issa u konna ċaħsi tal-lawk barra minn Malta. Naħseb għanna ċaħsi. Tal-kompetizzjoniet, taħseb? Taħseb li morru tajja. Għanna karizma tajba. Għannek għanna spritz mix u koll. Sabiex nkunu nistaw naqdu kollox, il-riħa sissa tider ċelebri, u zgur li t-toma il-kolur ukoll, Christmas ħafna, namlu naqrek sabiex inħawdu, għax dik hija importanti u kollox vera, sabiex ma tnaħħiex il-gas jekk ma sejr żballux. U fl-istess jiena kellek tħawwat il-flavors. U tħawwat it-tomat. Ħanżejnu. Importanti ngħidu, inti qatt ma tittuża shaker għal-raġuni prinċipali li tuża xi ħaġa bil-gas. Għax inkella ħadd naħħel gas kollox vera. U anke x-shaker jista' jinfetaħ lek. Richard, biex inżejnu ħan użaw menta. Menta? Ħan itfa' ftit wera tal-menta. Jiena f'kull tazza. Kif ukoll? Is-cinnamon stick. Is-cinnamon stick għal kull waħda. Dik nitfa'ha hemm u dik nitfa'ha hemm. X'i ngħidlek Rich? Grazzi ħafna talli ġejt iżżurni. Pleasure. Nixtieq lek il-festa tajba u s-saħħa. Aħna ħammorru għal waqfa żgħira ta' reklami, iqbgħu hemmhekk.